Ġie inawgurat l-ewwel PET CT scanner fl-Isptar Mater Dei li sejn pazjenti bil-kanċer fid-dijanjosi u l-assessjar kontinwu tagħhom. Preżenti għal din l-inaugurazzjoni kien hemm il-Ministru għas-Saħħa Ġewwa Etienne Bela u l-Ministru għall-Fondi Ewropej Stefan Ġinżo Azzoppardi. L-ewwel minn żewġ PET CT scanners identiċi ġodda fl-Isptar Mater Dei beda joffri servizz lil pazjenti bid-dijanjosi tal-kanċer. Dan l-apparat permezz ta' fondi Ewropej huwa tal-aħħar portata b'sistema diġitali imsejsa fuq semikondutturi. Il-Ministru Abela spjega kif dan l-apparat ġdid ħajjin il-pazjenti kollha Maltin u Awċin li għandhom il-kanċer. Dr. Abela qal li permezz ta' din it-teknoloġija avvanzata dan l-apparat huwa 4 darbit aktar preċiż u sensittiv mill-iskanner preċedenti. Il-Ministru Ġinżo Azzoppardi tenna li dan l-investiment huwa xhieda ċara ta' kif il-fondi Ewropej qed ikomplu jsaħħu l-kapaċità tas-settur tas-saħħa f'pajjiżna. Huwa spjega li permezz tal-fondi Ewropew għall-iżvilupp reġjonali, il-Gvern qed jagħmel investimenti strateġiċi biex jiġi sostitwit tamir qadim, jiġu introdotti teknoloġiji innovattivi u jissaħħu servizzi dijanjostiċi li fuqhom jiddependu l-pazjenti tagħhom.